Il-fatt li jittereferi għal-qalb jittereferi għall-interjorità tagħha. Il-Madonna ġifieri jittereferi mir-relazzjoni profonda tagħha ma' Alla. F'kelma waħda Omna Marija qed tgħidilna x'inhu dak li se jerbaħ lix-xitan hija l-qalb tal-bniedem li miftuħa kompletament għal Alla. Dik il-qalb li tgħid iva l-Alla u għax tgħid iva l-Alla konsegwentament tgħid li ħadnub. Daku illi ħajġib ir-rebħa. U għax f'Marija, ovvjament wara Kristu din sibuha fil-milja kollha tagħha, din il-qalb miftuħa l-Alla meħlusa mid-dnub, allura permezz tagħha se tasal din ir-rebħa. Il-Madonna għandha din il-missjoni partikolari mogħtija mis-sema sabiex isseħħ din ir-rebħa tagħha fuq ix-xitan. Fl-aħħar mill-aħħar dan naraw ħanka fil-Ktieb tal-Apokalissi kapitlu 12 fil-mara illi mdawra b'12 il-kewkba illi qed narawha toħodha kontra dan id-dragun ix-xitan. Ċertament l-ewwel interpretazzjoni ta' din il-kelma hija l-Knisja bħala Iżrael il-ġdid li qed toħodha kontra l-qawwa ta' dlamijiet fil-ċirkustanzi storiċi li l-Knisja kellha tħabbat magħhom fil-bidu ta' twaqqif tagħha fl-Imperu Ruman. Però għax Marija eżistijej hija ġbija tal-Knisja kif jallimna San Ambroċ, allura anka f'dik iġbija ta' Iżrael il-ġdid il-Knisja li qed toħodha kontra l-qawwa tal-ħażin u dlamijiet aħna nistgħu nibqu wkoll il-Marija bħala ġbija tal-Knisja li qed toħodha kontra din il-qawwa ta' dlamijiet. Marija għandha dan ir-rwol importanti eżistijej fil-ħidma kontra x-xitan. Dan jikkonfermulna ħafna drabi l-eżorċisti li kif isemmu l-isem ta' Marija x-xitan jirtod f'eżorċiżmu. Però nixtieqkom nifhmu din il-ħaġa. Marija waqt li għandha din il-missjoni sabiex il-qalb tagħha ħa toħroġ rebbieħa, nixtieqkom tifhmu kif il-Madonna għandha bżonn lilna sabiex hija toħroġ rebbieħa. Bħala hi toħroġ rebbieħa mhux waħedha, imma tirdaħħal l-ulieda f'din ir-rebħa tagħha. U għalhekk eżisti id-deritt tal-Madonna. Il-Madonna tidher sabiex twettaq pjan li Alla l-missier ikun ħalla f'idejha biex ngħidlek. Li hija tiġbor madwar l-ulieda ħafna drabi tinqeda b'nies sempliċi bħalma kien pereżempju Juan Diego fil-Guadalupe, bħalma kienet Bernadette Subiru, bħalma kienu tfal ġewwa Kibeho Rwanda. Mhux biss tfal imma anke adulti bħalma hija Sister Agnes fid-deliġ ġewwa Akita. U tant anke ġrajiet oħrar, it-tfal ta' Fatima, Boering, Banno, ġifiri fil-Asallet meta l-Madonna deret tibki l-ġiex tfal. Naraw eżistijaj li l-Marija tinqeda persuni sabiex jgħinuha. Ħafna drabi l-Madonna titlob pereżempju s-sawm, is-sagrifiċċji, l-penitenza, ir-rużarju sabiex inkunu maqudin magħha sabiex verament hija tkun tista' toħroġ rebbieħa. Aħna magħha flimkien bħala Knisja. Dak li l-Madonna għamlet fiċ-ċenaklu hija kienet marbuta flimkien mal-apostli titlob magħhom. U Marija eżistijaj f'kull ma tagħmel ma tagħmlux mingħajr il-Knisja għax Marija parti mill-Knisja. Marija ma tmurx lil hinn mill-Knisja. F'kull ma tagħmel il-Madonna taħdem hand in hand mal-Knisja. Hija il-Knisja kif sejħilha l-Papa Pawlu VI. Għalhekk naraw pereżempju tant drabi fl-interventi tagħha il-Madonna bħalma pereżempju ġara fil-każ ta' Guadalupe fil-Messiku, il-Madonna talbet il-Viżjonarju l-Juan Diego sabiex imur għand l-Isqof. Imur għand l-Isqof mhux għax l-Isqof isu l-boss ta' manaf tal-Knisja, imma il-Madonna ma taħdimx lil hemm il-Knisja. Imma taħdem ħaġa waħda l-Knisja, ċertament il-Knisja mhux dejjem bil-fors se taraf u tirrikonoxxi din il-ħidma ta' Marija. Imma dik hija kwistjoni oħra. Il-fatt jibqa' li Marija ma taħdimx mingħajr il-Knisja. U meta l-interventi tal-Madonna huma verament ġenwini fid-deritt tagħha, il-Madonna dejjem twassal għall-Knisja, twassal f'riġlejn il-Knisja, twassal għall-ubidjenza lejn l-Isqof, anke jekk dan mhux dejjem jifhem l-interventi tagħha. Il-Madonna dejjem titlob l-ubidjenza u qatt id-diżubidjenza lejn il-Knisja. Għaliex tiddaħħal il-Knisja f'din ir-rebħa? Hija dik l-omm li trid tiggwida l-Knisja f'din ir-rebħa. Hija dik l-omm li tiftaħ għajnejn il-Knisja f'din ir-rebħa. Ċertament mhux kulħadd jagħti widin għaliha, għax faċilment jiġrilna kif nagħmlu l-ommijiet tagħna fuq din l-art. L-ommijiet tagħna aħna jgħidulhom kemm idumu jeqirdu, kemm idumu jirrepetu. U l-istess atteġġament nistgħu nieħdu fuq il-Madonna, u kemm ħaddum tgħid l-istess affarijiet, u kemm ħaddum tirrepeti l-istess affarijiet. Il-Madonna biex nifhmuha irdu ngħaddu mill-qalb ta' Omm, irdu ngħaddu mill-fatt li hija Omm. Hija t-teoloġija tal-maternità li tgħinna nifhmu eżisti l-interventi tal-Madonna fejn dan il-Knisja. Sabiex twassal il-Knisja għal din ir-rebħa definittiva fuq il-qawwa ta' dlamijiet. U din il-qalb immakkulat eżistijej
Xem fija li aħna rridu neħtlu fija biex nesperjenzaw din ir-rebħa li tmur kontra x-xitan. L-ewwel ħaġa naraw hija l-fidi eżistijaj. Marija kienet mara ta' fidi, Elizabetta tgħidilha ħinja dik li hemnet kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. L-unika ħaġa Elizabetta mqallna mill-Ispiritu Santu tinsewx tgħid li l-Madonna hija ħinja propju għall-fidi tagħha. Marija hija l-mara ta' fidi. U r-rebħa tagħna kontra Satan eżistijaj se tiġi permezz tal-fidi. Kif jgħidilna San Pawl fit-taqbida tagħna kontra x-xitan rrid naqbdu l-kelma tal-Alla li hija x-xabla tal-fidi eżistijaj. U tinsewx Marija hija dik illi kienet iżżomm f'qalba il-kelma tal-Alla u toqgħod taħseb fuqha bejna u bejn ruha. Għax propju Marija fija abitat għexet din il-kelma sal-punt li dil-kelma baqgħetx biss kelma mitkelma, saret kelma laħam, saret liben tal-Alla illi sar bniedem. Marija għaliex għexet eżistijaj dan il-moment partikolari illi verament kienet twaħdet mal-kelma tal-Alla, naraw illi iva, il-fidi fija hija fidi kbira, hija fidi għamja. Għal daqstant eżistijaj, Marija taqsam magħna din il-fidi tagħha, mhux speċjali fit-talba ta' Rużarju. Hija talba ta' fidi, għax il-fidi twassalna biex nikkontemplaw il-Kristu kif jgħidilna Ġwanni Pawlu II. Rużarju huwa talba kristoloġika fis-sens li aħna nikkontemplaw il-Ġesu bil-qalb u bl-għajnejn ta' Ommu Marija. U eżistijaj, Marija fir-Rużarju taqsam magħna l-fidi. Ma nistawx nerbħu, ma jistax ikun hawn ir-rebħa li lim il-fidi eżistijaj. Jekk naħsbu illi ħanerbħu l-ħażen u l-ħażin fi żminijietna mingħajr il-fidi, allura sejrin niżbaljaw bil-kbir. U nixtieq li dan impoġġuh f'ċirkustanzi ħafna konkreti. Il-Madonna qalet fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi tirbaħ. Ejjew nieħdu dik ċirkustanzi partikolari tagħna kull wieħed waħda minnha. Jekk inti qed taqta' qalbek li żwieġ tiegħek se jirnexxi, taħseb li ħajfalli, emmen li fl-aħħar il-qalb immakulata ta' Marija se tirbaħ fi żwieġ tiegħek. Se tirbaħ fil-konverżjoni ta' wliedek, se tirbaħ fil-konverżjoni ta' martek u ta' żewġek, se tirbaħ fiċ-ċirkustanzi konkreti li Malta għaddejja minnhom. Jien nixtieq nagħmel proposta qawwija eżistijaj. Bħalissa pajjiżna għaddej minn dibattitu serju fuq id-divorzju. Niddiskutu fil-Knisja ma' minnu barra mill-Knisja u li nargumentaw u niddialogaw huwa ħafna importanti kemm fil-Knisja kemm mas-soċjetà. Però r-rebħa eżistijaj ta' tajjeb fuq il-ħażen għax id-divorzju huwa ħażen morali kif għallimna Ġwanni Pawlu II, eżistijaj. Din ir-rebħa anke fuq dis-sitwazzjoni ta' divorzju f'Malta. Toħroġ biss mill-fidi eżistijaj fl-aħħar mill-aħħar. Ngħidu x'ngħidu. U hemm bżonn li aħna nix nagħmel di proposta nitolbu ta' spiss Rużarju eżistijaj biex tissaħħaħ il-familja, però biex il-mulej jipproteġina mill-ħażen ta' divorzju li huwa opra tax-Xitan. Ma nibżawx eżistijaj, ninduru lejn Omna Marija ħalli toħroġna rebbieħa hija wkoll fuq din iċ-ċirkustanza, mod speċjali ili s-sultana tal-familja u s-sultana tal-Rużarju u s-sultana tal-paċi. Meta l-familja tagħna qed tiġi medda minn tant affarijiet, nafdaw kollox f'idejn Omma Marija li se toħroġna rebbiħin. Fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi terbaħ. Ejjew nemnuh dan u ma niddubitawx. U jekk nagħmlu dan, il-mulej tina slim.